Illum nagħmlu tifkira ta' San Kolombanu Abbati. Imwieled l-Irlanda, l-qaddis tal-lum sa minn meta kellu 15-il sena għadda ħajtu fil-monasteri, l-ewwel f'dawk tal-Irlanda Keltika u mbagħad f'monasteri ġodda li waqqaf fi Franza, l-Iżvizzera u l-Italja. Dawn il-monasteri waqfuhom sabiex l-irħieb li jissieħbu magħhom ikunu jistgħu jgħixu ħajja ta' ħeġġa għall-irwieħ, ta' mħabba għall-istudju klassiċi, ta' mġiba rżina fil-virtujiet tal-Vanġelu, fis-sawm u t-talb, fl-attenzjoni għall-liturġija u fil-mixja tal-qdusija. Il-qofol tat-tagħlim tiegħu kien dan: aħna maħniex imsejħin impinġu xbija ġdida, aħna msejħin biex irroddu lill-Alla x-xbija invojlabbli tiegħu fina. Dan nagħmluh fil-qdusija għax hu qaddis, fl-imħabba għax hu imħabba u fil-pjetà u fil-verità għax hu l-istess pjetà u verità. San Kolombanu kellu mħabba kbira għall-Knisja u għall-Maġisteru tal-Papa f'Ruma u kien jibes ma' dawk li kienu jitbedu mit-tagħlim tiegħu. Lil San Kolombanu u lill-erwieħi konsagrati lill-Alla xirqilhom it-tislima tal-Knisja. Dawn huma rġiel qaddisa li saru ħbieb ta' Alla, magħrufa għax-xandir tal-veritajiet tiegħu.